Id-Danis Jesper Christiansen wieħed mit-tliet irġiel akkużati bil-doppju tat-tabib Christian Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejewski se jammetti miflok jgħaddi ġuri wara li ppreżenta nota quddiem l-imħallef Natasha Galea Xiberras li kienet appuntata biex tisma' dan l-istess ġuri. Christiansen illum għandu 33 sena u li kien ġie estradit lejn Malta minn Spanja ftit xhur wara l-qtil għandu jiġi kkundannat 40 sena ħabs dan wara li d-difiża mmexxija mill-avukat Stefano Filletti u l-avukat Kevin Valletta li qed imexxi l-prosekuzzjoni f'isem l-Avukat Ġenerali qablu ma' din il-pina li mistennija tingħata nhar it-23 ta' Frar. Iż-żewġ irġiel kienu nqatlu kiesa ħubieret fit-18 ta' Awwissu tal-2020 diversi tiri ta' arma tan-nar. Dwar dan l-omiċidju se jgħaddu ġuri l-Albaniż Daniel Muka u Viktor Dragomanski li hu mill-Maċedonja ta' fuq. Christian Pandolfino kien inqatel b'5 tiri ta' arma tan-nar fosthom wieħed f'unqu waqt li s-sieħeb tiegħu inqatel b'tir wieħed f'wiċċu. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukat Kevin Valletta mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali filwaqt l-avukati Stefano Filletti u Roberto Montalto qed jidhru għal Christiansen. Għal Muka qed tidher l-avukat tal-għajnuna legali Josette Sultana u għal Dragomanski qed jidher l-avukat Jose Herrera waqt l-avukati Joe Giglio u Michela Giglio qed jidhru għal qraba taż-żewġ vittmi.